Jesmond Gawċi ta' 49 sena mix-Xara Għawdex u li kien qassis baqa' ma natax lura l-liċenzja ta' għalliem. Dan wara li f'Marzu tal-2014 huwa kien instab ħati li mess b'mod indiċenti tifla. Huwa instab ħati li huwa kkommetta attentat vjolenti fuq il-pudur ta' tfajla. Waqt il-każ 3 tfajliet kienu allegaw li l-eks qassis messhom b'mod indiċenti, iżda instab ħati li wettaq dan ir-reat fuq tfajla waħda minnhom biss. Iben Defni Caruana Galizia Matthew għal kif ommu kienet qed tagħmel ħafna investigazzjonijiet fosthom dik dwar l-Electrogas. Matthew Caruana Galizia għal dan waqt il-kumpilazzjoni ta' Jorgen Fenech hekk kif kien hemm il-kontro eżami mill-avukati ta' Fenech. Meta mistoqsi għaliex ħeba il-laptop tommu, Matthew Caruana Galizia ċaħad dan. Matthew Caruana Galizia għal kif huwa ma jiftakarx li kien hemm xi email li jeddet lil-ommu. Meta l-avukat tad-difiża ta' Fenech staqsa lil Caruana Galizia jekk ommu kienx qed tinvestiga lil Jason Azzopardi dwar it-trasferiment tal-art tal-Fekruna, huwa qal li le. Qal li fin-noti li kitbet ommu u ġew moddija lill-pulizija qatt ma kien hemm imniżżel Jorgen Fenech. Raġel ta' 44 sena kien ikkundannat 2 u nofs ħabs wara li nstab ħati mill-qorti li wettaq qatt ta' serqiet. Huwa kien mhix li wettaq dan is-serq matul Ġunju tas-sena l-oħra, kif ukoll li huwa riċediv u anke kiser il-kundizzjonijiet taż-żewġ sentenzi sospiżi. Huwa ipprova jisraq fliexken tal-whisky minn ħanut tal-merċa f'Ħar Tarxien. Waħda mix-xhieda qalet lil ħallil ħareġ sikkina żgħira u weddida li joqtolha. L-akkużat kien mixli wkoll li seraq mijiet ta' euro minn ħanut tal-kotba fl-Università u seraq ukoll minn ħwienef ta' Sliema, l-Imsida u l-Belt. Eġizzjan ta' 46 sena ser jinbagħat lura pajjiżu wara li skont ta' 12 sena ħabs. Huwa kien weħel il-ħabs wara li nstab ħati li ittraffika aktar minn 14 kilo ta' droga kannabis. Huwa kien ġie arrestat fl-2005 u kien ammetta sentej wara. Wara li skonta is-sentenza sħiħa fl-2015, l-uffiċjal tal-immigrazzjoni iddeċieda li jibgħat lill-Eġizzjan lura lejn pajjiżu. Hawnhekk huwa fetaħ kawża quddiem il-Primawla tal-Qorti Ċivili sabiex din id-deċiżjoni ma tidħolx fis-seħħ u argumenta kif din id-deċiżjoni ser taffettwa ir-relazzjoni mal-bintu.